Il-Prim Ministru Joseph Muscat ċaħat qlajiet li beda jdawwar il-Partit Nazzjonalista fl-aħħar jiem u tenna li lawu u lanqas ħadd mill-familja tiegħu m'għandhom kontijiet sigreti barra minn Malta, però appella biex quddiem dawn il-qlajiet wieħed iżomm il-kalma. U għedtilkom ftit ta' żmien ilu li għamilt żball illi ħallejt min jipprova jivvinta qlajiet u domt wisq ma ċħadthom. U domt ma għamiltek meta bdew jivvintaw illi għandi kumpanija sigreta barra minn Malta. Issa mhux ħanirrapeti l-istess żball għax nitgħallem mill-iżbalji tiegħi. Issa bdiet il-qlajja illi il-mara tiegħi jew xi membru tal-familja tiegħi jew ma nafx min jista' jkun mill-familja tiegħi u liedi għandhom xi kumpanija jew xi kont illi mhuwiex iddikjarat jew barra minn Malta. Niġi hawnhekk qudiemkom biex inserħilkom moħħkom li la jien, la marti, la wliedi, la ħadd mill-familja tagħna m'għandu la kumpanija, la kont, la ħaġa u oħra li mhumiex dikjarati jew li mhumiex qegħdin f'pajjiżna iddikjarati kif suppost. Lill-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista għalilha li l-elezzjoni tiġi meta għandha tiġi u appella l-kalma u s-serenità quddiem qlajiet ta' dan it-tip li mistennija jkomplu jiżdiedu iktar ma toqrob. Għandna biex inkunu sereni bil-ħidma illi qed nagħmlu, bil-ħidma illi wettaqna flimkien. U naħseb illi bħala Partit Laburista, bħala moviment, iridu nkunu sodi u ċari ħafna fuq il-linji tagħna għal żmien li ġej f'dak li għandu x'jaqsam mal-taqbida politika. Taqbida politika tagħna hija taqbida tal-idejat. Taqbida ta' min għandu l-aħjar idejat, għal min għandu l-aħjar direzzjoni għal dan il-pajjiż. Il-Prim Ministru appella għad-diċenza politika filwaqt li nnota kif organu uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista uża ritratt ta' uliedu biex jagħmel punt politiku. Hawn appella biex tinżamm il-linja tad-diċenza fil-politika u tenna li l-Partit Laburista jiġġieled l-elezzjonijiet fuq l-idejat. U jien naħseb li s-saħħa tal-idejat illi għandna u ħanippreżentaw meta jasal il-waqt hija tant b'saħħitha illi waħedha m'għandha bżonn ta' xejn aktar.